Statwi li jmorru lura l-fuq minn 100 sena f'post wieħed firja li qed issir fħal Ormi. Artist Ormi li kien popolari ħafna fil-bidu tas-seklu 20 għax-xogħol mill-isbaħ fil-karta pesta, Carmelo Mallija, magħruf aħjar bħala Ludi, għamel diversi statwi li għadhom sal-lum il-ġurnata jintużaw għal diversi armar ta' festi esterni, kemm f'Malta u anke f'Għawdex. Net News iltaqa' mal-Viċi President tal-Kumitat Festi Esterni San George Martri ta' Ħall Ormi, Pawlu Sammut, li għalilna li bħala kumitat iltaqgħu ma' diversi għaqdiet minn lokalitajiet differenti biex ikunu jistgħu jtellaw din il-wirja. L-iskop tagħhom huwa biex ifakru lil dan l-artist Malti li sfortunatament ismu qed jintesa' maż-żmien bħal dak ta' diversi artisti oħra. Dak l-artist għalkemm ġifieri għandu daxxiriet kollha ma' Malta Għawdex, però nħoss li ma tantx huma magħruf, qed tifhem allura dil-wirja nippruvaw nippromovu x-xogħlijiet li ħadem u kien statwarju ta' kif qed tara dax-xogħol tal-livellu. Waħda mill-eqdem statwi f'din il-wirja hija dik ta' San George Martri li tmur lura għall-1917. Fil-wirja hemm ukoll diversi statwi ta' kull qies b'dettall mill-isbaħ. Dan l-artist kien magħruf li jaħdem b'ħafna personaġġi fl-istatwi tiegħu minflok qaddis wieħed għal kull statwa. Il-laqam tiegħu ħareġ hekk kif kien joħloq kostumi sempliċi u naturali bħal tal-lut. Pawlu Sammut għalilna iktar dwar Carmelo Mallija. U kien statwarju, ġifieri l-iktar bidu ħadem ukoll anke xogħol fil-ġebel imma mbagħad qaleb fuq ix-xogħol tal-karta pesta. Qed tifhem ġifieri dik imbagħad brilla fis-sena tiegħu. Din il-wirja tinsab miftuħa l-pubbliku sal-ħadd 17 ta' Frar ġewwa ċ-ċentru tal-Armar San George Ħall Ormi.